Tnieda l-Premju tal-President tal-Kreattività 2015, premju li huwa mirat li jkattar l-aċċessibilità tal-kreattività u l-opportunitajiet lin nies vulnerabbli biex dawn ikabru l-ħira artistika tagħhom. L-enfasi speċjali se tkun fuq it-tfal, iż-żgħażagħ, il-minoranzi u l-anzjani fost oħrajn. Dan il-premju se jwassal l-investiment li jlaħħaq il-65,000 euro fi proġetti li jixprunaw il-kreattività u l-arti u li jinvolvu gruppi vulnerabbli u żvantaġġati. Il-President ta' Malta Mary Louise Colleiro Preca saħqet li permezz dan il-premju il-Presidenza mhux biss trid tinvesti fil-kultura f'Malta, iżda tixtieq ukoll twassal il-messaġġ li l-attivitajiet kulturali jistgħu jkunu opportunità għall azzjoni mnebħa mill-ġustizzja soċjali. Dan fil-waqt li tkun isservi ta' pjattaforma għal talent promettenti. Il-premju li qed jittelab kollaborazzjoni mal-Kunsill Malti għall-Arti huwa wkoll immirat li jinċentiva l-organizzazzjonijiet mill-qasam tal-arti li jikkontribwixxu lejn l-iżvilupp tal-komunità u l-ħolqien ta' proġetti kollaborattivi tal-arti.